U il-volumi ta' daw l-asafar ma' żmien naqsu jew baqgħu l-istess? Hemm ċertu speċi trendu għalli qed jonqsu għax l-impatt tal-bniedem fid-dinja hija kbira. U l-impatt fuq dawn l-asafar u l-ambjent tagħhom dejjem qiegħda tiżdied. Xi anke jien fil-lifetime tiegħi għal volja għadni żgħir, ċertu asafar li kienu komuni meta kont tifel jiena, illum naqsu jew tittamel iktar effort biex issibhom. Imbagħad tibda taqra u tfittex riċerka minn barra, tibda tinduna li daw fil-pajjiżi fejn jbejtu fl-Ewropa qegħdin jonqsu ħabba l-intensività fl-agrikoltura, ħabba l-kaċċa, ħabba t-tibdil fil-klima, ħabba tniġġis bid-dawl. Ċfem hemm ħafna fatturi. It-tibdil fil-klima affettwata għal-passa? Skull it-affettwa. Inti jekk qed jinbidel it-temp, għasfur jista' jħoss il-ħtieġa iktar li jpassi jew inqas ħtieġa biex jipassi. Għandek dawk l-asafar li jaqsmulek id-deżert dejjem qed jiżdied u jespandi. Allura iktar ma jespandi d-deżert iktar għasfur irid itir biex jaħrab mid-deżert u iktar ma tespandi iktar iżjed iċ-ċans li dan l-asfur ma jirnexxilux. Għandek l-agrikoltura. Jiġi eżawst ġifieri u jċedi. Imutu, taskemm imutu miljuni ta' asafar imutu b'mod naturali. U mbagħad daw il-pressures.